mill-mandraġġ inżel imonna noqogħdu Marsamxett. Għax kienu ħajwaqgħu, huba kien għal mal. U aħna kellna x-xejter hemm. U manna noqogħdu fix-xejter u qudiemna kienet il-gwerra dik il-ħabta. Jien kelli forsi 6 snin, 7, u missieri kien jaħdem il-ħadd. Peress li kelli ħafna tfal ommi. U kumitu ħafna soldati, fej konna noqogħdu aħna taħtna. U kienet darba l-ħaġija kienet qed tittawwal minn fuq il-ħadid għall-isfel, għal fejn kien hemm is-soldati. U bdiet tara, ċertu nies miex jgħid. U dejjem aħna ngħidu lama qed tiġġennem, ma qed tiġġennem qed titlaq. Ommi dejjem, u kienet tiġġieli ta' tittaqgħu, u ċatadu li qed tibudduni u jiedi. U qatt ma kienet hemm minnha. U darba minnhom kien għaddej l-isqof. Bil-verità. U waqaf. U misomma, għax peress li missieri kien qed jaħdem il-ħadd u waqaf. U qed jgħidu għallu jien qed naħdem il-ħadd. Għax għandi l-mara għandha problema qed tara xi ħadd hemm misfel. Alla u ħadd mu qed jemmina, alla laqqas aħna wliedi u jien alla m'iniex nemmina, alla qed ma rajna xejn. U minn dikinhar ġie l-isqof u bierek hemm misfel ma rajni ħadd dal-affarijiet. Però ħaġa waħda kien hemm. Mitommi kienet torqot wara l-offsinar, kien joqgħod joqrosha. Kien joqgħdu joqorsuha u daqqa tgħidli qaxqaset mit-tifla u daqqa tgħidli qaxqaset dak u daqqa l-qaddari mas-sodda u daqqa mal-ħajt jew ma għax peress li kellna xejter il-qiegħ. Fejn konna noqogħdu l-mama konna noqogħdu f'għaddex u xejn. Ommi daqqa tgħidli ħabat minn laqgħa u ma kienx ikun veru xejn. Għax kienet qawli ħer. Ibis kienet iġifieri kien ikollha minn dal-affarijiet. Inkella joqgħod jaraxha fil-qiegħ saqajja dik mhux oħra. Dejjem tqom titħaq billej konna nkunu naħsbu li qed qed tiġennen ommi. Diġrat fil-verit fil-ħajja tiegħi, fil-ħajja tiegħi, mhux il-ħajja tan-nies, fil-ħajja u li nisma' mant in-nies. Dil jagħtilkom jien taħija u dil-problema kollha veru. Ommi ratu kemm il-darba ħares, oħti ratu hija l-birraħ, ommi ratu missieri kien jaf u ma qalinniex, allura ma stanna nitkellmu xejn, kieku qalna missieri konna nitilqu. Però missieri kien jaf mill-bidu, għaliex kera ma kenniex biex nitħattu kollox bil-verità. Kenna xi ħaġa balliri fis-sena ta' dar kbira, u dik kien hemm xejn peress li konna ħafna tfal, għalhekk bqajn hemm u missieri ma riġ jitlaq minn hemm. Għadġil janka kanna xaħġi tal-ikel man sibuħiċ, daqqa nittibuħa fil-ħart, daqqa mitamelu ġette, mitmur t-fitxu ta' jtħattu għuli, u naħlu għana liħabdila, ġili kalla xin ufslira noħdu għila, u daqqa t-waxħal f'daq, u daqqa t-waxħal f'liħu, u daqqa, u batlata fej s-siba, fej ħalleta, u kene t-waxħal fejn, għallora ma stajna namlu ġej, u batka uħt il-bira bdiet tinduna, uħt il-ġuża. Oħt il-ġuża bdiet tinduna, għalti la ma, għalti la ġaqa u xan. Ommi għalti la li ma rajtiex. Qabżet oħti għalti li vama ma rajtiex, għalti li dixi waħda mit-tassoldu. U kienet la f'daqshekk l-istorja.